tema tal-film Forrest Gump, il-Fetti Song. Oġbitek? Ħafna. Ħafna oġbitni. Dik hija song sabiħa ħafna u Forrest Gump ukoll kien ħobb ħafna l-annimali. Bħalek, jiġifieri dik hija tema li tmissli il-profond ta' ġewwa tal-qalb tiegħi. U nispera li oġbot lilek u anke li oġbot anke it-telespettaturi tagħna. Aħna għandna xi ftit rigali għalik sewwa u ħabbatna naqra il-bibin tal-isponsers tagħna. Per eżempju, ħabbatna il-bib ta' Andre, ħanra naqra Andre x'għandu, x'għandek għal Sonja. Sonja, ġejna hawnhekk għand Mana għal-parti oħra tal-programm, hawnhekk ħanapprezzaw flimkien għal darb'oħra is-simpatija u l-bravura ta' daw iż-żewġ żgħażagħ li ħajkantaw live. Għalikom sinjuri, Bloodline. Ta' daw iż-żewġ żgħażagħ li ħajkantaw live. Għalikom sinjuri.